Samir Salim, Tunezin ta' 23 sena, ġie kkundannat 6 xhur ħabs wara li wieġeb ħati li daħal Malta mingħajr passaport u nstab moħħbi fuq vapur tal-merkanzija. Salim wasal Malta bħala immigrant illegali u prova jaħrab minn Malta fuq vapur tal-merkanzija li kien sorġut il-Marsa u ntbagħat lura Malta wara li membri tal-ekwipaġġ sabuh moħħbi fuq il-vapur. Paul Edim Sinato ta' 43 sena minn Luton l-Ingilterra inżamm arrestat wara li tressa l-qorti mixli li tada itta sikkina lil sieħbu li joqgħod fl-istess appartament miegħu f'San Pawl il-Baħar. Sinato ġie mixli li weġġa gravi lil sieħbu mingħajr l-intenzjoni li joqtlu, li insultah u li jeddu li ma kellux liċenzja biex iżomm arma u li seraq mobile f'Novembru li għadda. L-ispettur Colin Sheldon spjega li l-argument inqala għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu meta l-akkużat allegatament argumenta ma' sieħbu u attakkah bl-arma. Huwa żied jgħid li qabel l-argument l-akkużat bagħat messaġġi ta' theddid lill-vittma u ħarab minn fuq il-post iżda ġie arrestat wara li rritorna fl-appartament. Żewġ nisa Sudaniżi ġew akkużati li ffalsifikaw passaporti biex jitilqu minn Malta fi triqithom lejn Brussell. Kadija Mohammed u Hamid Safa kienu mejjuna minn persuni oħra biex jakkwistaw passaport fals. L-imputati ammettew l-akkuża miġjuba kontrihom u ġew ikkundannati 6 xhur ħabs kull wieħed. Mara li allegatament tad-daqqiet ta' sikkina inżammet arrestata wara li sostniet li hija kienet aġixxiet biss biex tiddefendi ruħha. Desislava Maksimova, Bulgara ta' 49 sena, wieġbet mhux ħatja li ħadd li għadda tad-daqqiet ta' sikkina li s-sieħeb tagħha mingħajr l-intenzjoni li tpoġġilu ħajtu fil-periklu. Fil-qorti ngħat li l-koppja kienet ilha tħabba twiċċa ma' problemi fir-relazzjoni tagħhom bid-difiża sostni li Maksimova provat tiddefendi ruħha kontra s-sieħeb tagħha li ħepp għaliha. Qorti tal-appell fil-Polonja naqset sentenza ta' 4 snin ħabs li ngħatat lil żagħżugħ Malti li kien instab ħati li tajjar u qatel ċiklist Pollak. Il-każ seħħ f'Ġunju ta' sentejn ilu meta l-Malti tajjar u qatel lil Pollak. Iż-żagħżugħ kien tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel fiċ-ċiklist waqt li kien qed isuq veloċità qawwija mingħajr liċenzja u taħt l-effett tal-kannabis. Is-sentenza tiegħu tnaqsitlu b'6 xhur fl-appell wara li l-qorti nnotat li żagħżugħ Malti kien għamel użu mill-kannabis iżda ma kienx taħt l-influwenza tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.